batet inna wahda jisima ġenit li rinnovat id-dar tagħha stess. Kienet bla kulur u tista' tgħidġabita bil-kulur. Bla kulur. Imma vera jekk għamiltu xi ħaġa speċjali bħal mamlek ġenit u tixtuq li aħna niġu semmek u naraw x'għamiltu, tistgħu ikkunta tiegħuna permezz tal-mezzi li ġġa kellimiku fuq ecodr.com jew kellha fuq is-socials tagħna ta' ecodr. Għadhom morant in-nies. Mhux tajjeb. Kafe wek fuqhom. Lew biskuttini. Mela batunna niġi. U llum ġejt niltaqa ma' Janet. Janet, inti kont tgħix l-Indja, ġejt tgħix għaw Malta u dħalt tgħix ġo dan il-post nistgħu nsejħulu abbandunat li ma tieħux pjaċir tgħix ġo fih imdalla ma jiena jgħidu hekk. U minn imdalla mu abbandunat tajtu l-ħajja u ġibtu wieħed mill-iktar postijiet faqa li qatt rajt f'ħajti u dan għamiltu int bil-ħila tiegħek stess. Għajdilna naqra. Naħseb l-Indja highlight li nixtieq nsemmi waqt COVID kelli urge kbira nimpinġi qatt ma kienet fija ġifieri dejjem fit-teatru kont imma sfin. Jiġifieri meta ġietni din l-urge ma kontx naf eżattament x'se nagħmel biha. Kienet pawża għax verament ma kontx naf how to materialize it. U meta ġejta u dal-post kien isu kont ħanu zaħ bħala blank canvas, ġifieri żbart sajtu, rajt li ħniklirja kollox u mbagħad ftit meta rajt il-ħitan vojta. Bdew jiġu ħafna inspirazzjonijiet. Kelli ħames kuluri default li dejjem nuża, l-favoriti tiegħi. U naħseb minn dakinhar meta kont f'nofs l-Indja, f'nofs COVID u ġitni dik l-inspirazzjoni li kienet nieqsa kienet ħajt void. Ġifieri sketchpad ma kienx biżejjed għalija, ma kienx qed inspirani, imma l-ħajt void kien the blank canvas of life mhux hekk. U one fine day isni qalaqt għajnej, I mean hemm storja twila. Biex ma noqgħodux nagħmlu ħafna ħin, hemm ħafna hemm storja twila ħafna. Imma one fine day issu dak il vuċi li kelli bżonn nesprimi ħareġ u mill-imperfezzjonijiet. Iva, ovvjament dik immisjajta ftit, il-post kien imperfett. Ġifieri jew kont ħa nisbħu kontemporanju, ġifieri nipperfezzjona u nagħmlu kollox. Li kienet se tiġik ħafna flus. Kien ħafna flus u ħafna ħin u it wasn't inspiring me dak it-tip li kienet naqra boring għalija. U mbagħad ħares lejn il-ħitan kellhom ħafna imperfezzjonijiet, ħafna. U ddeċidejt li nħalli l-imperfezzjoni tmexxin. U kieku inti maħallitx lilek innifsek bl-ispirazzjoni li kellek tagħmel dak li għamilt, kieku ma wasalx hawn illum il-ġurnata u mhux qegħdin hawn. Allura ara kemm importanti li aħna nħallu dak li għandna ġo fina u let it be. Jien naħseb ħafna minn ħajjitna naħarbu. We're kind of busy to run away from ourselves, ma ikonna dik l-instint, dik l-inspirazzjon, l-intuition, u nibqgħu għaddejjin. U jiena naħseb, mhux naħseb, nikkonferma li there is a little child inside of us that really wants to play. U aħna bħala adulti jekk ma nippermettulix dik it-tifla jew it-tifel, I mean it's a child. L-ħajja tiġi naqra dull, you know? Ġifieri whether it's the inner child or the inner artist, jiena sab kulħadd għandu. It's a matter of having the courage to go against the grain u you kind of let yourself unleash u tħalli you kind of let the playfulness come out. U tara xi ġri. U minn hekk għamilt dan il-post meraviljuż, prosit.